Irċevejtu? Il-messaġġ? Iva. Anka jien. Missjoni ta' blaħsib qal. Li ma tistax tistenni iktar. Dritt tal-bagalja? X'kurzità għandi? Mela tlaqna! Hello, jiena Allegra. U jiena Strauss. U aħna l-Investigaturi tal-Mużika. F'kull missjoni tagħna, il-boss dak li nsejħu l-espert. Dak jaf kollox dwar il-mużika. Itina missjoni ta' riċerka dwar xi ħadd jew xi ħadd marbut mal-mużika. U aħna nużaw l-kapaċitajiet investigativi tagħna biex niskopru dak kollu li nistgħu. Biex imbagħad nasmu l-informazzjoni magħkom. Tlaqna! Strauss, l-investigaturi tal-mużika. Allegra, Strauss, l-investigaturi tal-mużika. 3 sekondi oħra. 3, 2, 1. Is-Soprano. Interessanti. Ara, Strauss, l-espert qed jibatilna messaġġ ieħor. Mhux soltu? Għalinna, inġlu isfel u hemmhekk għandkom isibu xi ħaġa li għandha x'taqsam mat-tema tal-lum. Issa aktar għandi kurzita. Mela jħamru naraw. Qed taħseb li qed naħseb jien? Iva! Għanejdlek li l-espert għax ħanġilu l-ura din il-libsa mill-lum il-qoddim, ek se nibda nilbes. Mora rakaddi għabija fisħana taqli ta' wissu. Mux aħjar naraw ftiġ se niskopru iktar dwar is-Soprano. Naħseb daqs nsiru nafu. Fl-aħħar waslu, kontet nistennikom. Allegra u Strauss, u xek. Ekku. Inti s-Soprano. Ekku, jien jisimni GILLIAN ZAMMIT. Tafu x'inhi soprano? Speċi ta' Tkanta l-opra. Iva, imma mhux biss. Soprano hija kantanta femminili, b'vuċi għolja ħafna. Jiġifieri, kantanta li għandha noti għoljin ħafna. Bħal tal-Allegra mela, meta titlef xi logħba uno, tibda tinħara u twerżaq. Dak għax inti ċit, jamma? Mhux vera! Ux mux vera. Mhux vera! Ux mux vera. Int kiddiba! Menċint. Allura, dak li kont tkanta qabel ma ġejna, dak x'kien? Dawk ngħidulhom scales huma mod kif nagħmel warm-up qabel nibda nkanta. Il-vuċi hija l-instrument tiegħi u palma l-mużiċisti jintunaw u jippreparaw l-instrumenti tagħhom qabel jidoqqu, jien l-istess bil-vuċi. Ju bħal atleti qabel jiġru xi ġirja. Hekku, Ġili kantaj f'xi opra. Iva mela, U li ma hija l-iktar parti favorita tiegħek li interpretajt? naħseb li l-rwol l-iktar favorit tiegħi huwa dak ta' Violetta fl-opera La Traviata ta' Giuseppe Verdi. Violetta hija waħda mill-iktar eroini maħbuba fl-opera u apart il-mużika sabiħa immens li r-rwol li rrikjedi teknika soda u li min qed ikanta ikun kapaċi juri varjazzjoni wiesa ta' emozzjonijiet. Però, Strauss, tix nispjegawlhom ftit x'inhi opera bel ma nibdew. Opera hija storja drammatika. Isek għandek reċta imma minflok tkun mitkelma tkun kantata. Arja bħal dik li qed kanta bħalissa Allegra hija solo li tkun kantata minn kantant jew kantanta weħidhom. Opra normalment tkun twila ħafna. 2, 3 sigħat, 4 sigħat u GILLIAN 5 sigħat. U hemm tipi differenti ta' opera, per eżempju Grand Opera. Din tkun twila ħafna u fija ikun hemm ħafna sfin u ħafna spettaklu. Hemm ukoll operetta u
u opera buffa. Dawn ikunu iqsar u normalment jibqgħu bid-daħk. U allura Gillian, kif issir soprano? Trid tistudja ħafna? Iva, hemm ħafna studju involut u trid tibqa' tistudja u taħdem fuq il-vuċi tul il-karriera kollha, għax il-vuċi dejjem tinbidel iktar kemm nikbru. Trid tkun iddixxiplinat ħafna u mhux biss tistudja t-teknika, il-kant u l-mużika, imma anke tieħu ħsieb il-ġisem. Jiena bdejt il-ħajja mużikali tiegħi ndoq il-pjanu. Mbagħad mort l-Italja, mort ngħix hemmhekk, komplejt nistudja u mbagħad bdejt il-karriera tiegħi. Kif jirnexxilek twassal il-vuċi tiegħek mingħajr microphone, speċjalment meta tkun ma' orkestra kbira? Lights, please! Il-kantanti tal-opra jużaw ġisimhom mod intens ħafna u jużaw dawk li ngħidulhom il-resonating chambers li huma spazji fil-ġisem, palma huma pereżempju is-sider u l-cheekbones. U wkoll għandhom bżonn jikkontrollaw in-nifs sew. Biex joħolqu dak li ngħidulu vibrato. Il-vibrato hija xi ħaġa li jibdel il-frekwenza tal-vuċi u jwassal mod ċar anke meta jkun hemm ħafna strumenti oħra. U bħala soprano, nimmaġna li rrid ikollok memorja tajba ħafna u tkun taf ħafna lingwi. U x'hekk? Iva, importanti li jkollok memorja tajba għax trid tiftakar ħafna kliem. Imma jiena naħseb li l-mużika tgħinek tiftakarhom. U min jaf kemm vjaġġajt fuq xogħolok. Iva, dik l-isbaħ parti. Mort l-Italja, Franza, l-Ingilterra, Ġermanja u anke l-Amerika. Għandi kurzità nista' nsaqsilek. Mela le, X'inhi l-iktar nota għolja li tista' tagħmel? minflok ngħidlek, trid insemmaħilek? Iva! Issa li smajt tiegħi. L-iktar nota għolja tiegħek x'inhi, Allegra? Brava. Allura mhux se semmanna xi biċċa qabel ma titlaq. Bil-qalb kollha. Din hija l-akkumpanjatriċi tiegħi, Christine Zerafa. Xogħol l-akkumpanjatur ikun li jenfasizza il-vuċi u l-stil tal-kantant li jkun qed jissapportja. F'dan il-każ bil-pjanu. U se tkantalna? L-ewwel arja hija O mio babbino caro. Naseb din l-arja hija l-iktar waħda popolari tal-kompożitur Giacomo Puccini. Puccini hu kompożitur maħbub ħafna, speċjalment tal-fatt li kien kapaċi jikteb melodiji melodjużi ħafna. It-tieni arja hija Je veux vivre mill-opera Romeo e Juliet ta' Charles Gounod. F'din is-silta naraw il-Juliet tajt li ma tridx taħseb fuq iż-żwieġ kif iridu l-ġenituri tagħha, imma trid tgħix dejjem ħilsa u żagħżugħa.
Kemm trid tkun iddixxiplinat biex issir soprano? Ekku, imma ara kemm ħajja eċitanti dawk it-teatri u pajjiżi li żżur ħanejdlek nikkunsidra nsir soprano. Mela kieku l-ħajdli ħanixxi xi parir plaks bil-lest. Ha, xint funny. U qed niċċajta. Strauss, tafx qed naħseb? Tgħid l-esperta ħallina nżommu l-kostumi għal ftit ħin ieħor, għalmenu kemm neħdu 4 ritratti ntalgħuhom online. U tgħid le? Mela narawkom darb'oħra. Say cheese, anzi, say Allegra, Strauss, L-Investigaturi